L-għada li sar magħruf li l-Partit Nazzjonalista kiseb l-ikbar telfa li qatt ġarbet oppożizzjoni fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, il-kap Simon Busuttil tkellem is-Siġġiewi. Ma' ftit għexieren ta' partitarji nazzjonalisti iċċelebra t-telfa. Illum nafu illi nistgħu nirpulu aħna. Wasalna nofs triq. Kemm aħna kapaċi naslu it-triq kollha wara 5 snin. Il-maratona nispiċċawha, naslu u nirpuha wkoll. Simon Busuttil iddefenda lil min kien fiċ-ċentru ta' skandlu ta' xogħol fil-privat imħallas minn fondi pubbliċi f'Għawdex, akkuża lil Partit Laburista li jirbaħ il-voti bil-pjaċiri. Imma dan l-avvanz għamilnieh kontra kull kurrent, against all odds, kontra ix-xiri tal-voti bil-pjaċiri li jagħmel dan il-gvern. Fl-istess ħin iddeskriva b'dan il-mod il-kampanja tal-Partit Laburista li waslet għal rebħa oħra. Nitkellmu bl-slogans u bil-paroli. F'laqgħa li fiha tkellem b'ton trionfali Simon Busuttil qal li l-Partit Nazzjonalista dejjem jilgħab biex jirbaħ. Ma jagħti walkover qatt. Il-Partit Nazzjonalista jilgħab biex jirbaħ. We play to win. Iżda minkejja li dan ma seħħx, Busuttil is-sokta jiċċelebra.